Skont ċifri uffiċjali tal-2024 f'Malta u Għawdex kien hawn aktar minn 4,000 stabbilimenti tal-ikel iżda Robert Tabela qed jindika illi 97.5% minnhom se jiġu njorati la darba l-Partit Laburista jerġa' jkun fit-tmum tal-pajjiż. Tara kif din il-ġimgħa u qal li r-ristoranti se jkunu qed jibbenefikaw minn 300,000 euro minn fond ta' 30 miljun euro u spiċċat ħarbat fin-numri tiegħu stess. 30 miljun euro għas-sidin tar-ristoranti biex intuhom 300,000 euro diretti kull wieħed. Inti rid tittihom bir-rispett kollu il-karawett billi tnaqsilhom Karawett, il-7% billi tnaqsilhom il-7%. Aħna ħantuhom 300,000 euro diretti. B'sempliċi somma matematika, jekk 30 miljun euro jiġu diviżi bejn 300,000 euro, kif qal ripetutament Robert Tabela, se jibbenefikaw minna 100 stabbiliment. U biex verament kulħadd jibbenefika minn tali fondi, il-medja b'sempliċi somma hija dik ta' 7,500 euro kull wieħed. Net News taqsal il-Owen Bonnici kemm se jibbenefikaw minn din l-iskema u kemm se jitħallew barra minna, madankollu bqajna mingħajr tweġiba. Provdi ammont ta' investiment u mbagħad inti tistieden il kulħadd illi japplika sabiex jersa l-qoddim sabiex jieħu dak l-investiment sa' ammont totali li jkun permessibbli. 300,000 imma 4,000. Aħna qed nassiguraw illi dawk kollha li japplikaw u illi jkunu mogħtija din l-għajnuna jkunu jistgħu jinvestu biex jitejbu ir-ristoranti tagħhom. Ija ma 30 miljun għal 300,000 mit-ristorant. Fid-diskorsi tagħkom semmejtu ħafna Ma weġibtniex. Kemm se jibbenefikaw minna di, ġifieri, kemm se jitħallew barra ristoranti u food establishments? Iżda jidher li hemm konfużjoni sħiħa fih dan il-Partit Laburista u t-tim ta' Tabela dan kif il-kandidat Alex Muscat spiċċa mera dak illi qal Robert Tabela. Jibbenefikaw kull restorant sa massimu ta' 300,000 biex jabgrejdja ir-restorant tiegħu. 30 miljun euro għas-sidin tar-ristoranti biex intuhom 300,000 euro diretti kull wieħed. U fl-istess waqt illi qal li se jibbenefika kull ristorant minna il-fatti juru li diffiċli jekk mhux impossibbli jitwettaq bin-numri preżentati minnhom stess fil-manifest. Nerġa' ngħidlek mhux inqas minn 30 miljun euro sabiex kull restorant jista' jibbenefika sa mhux ma jistax ikun kull ristorant jibbenefika. U wara illi Alex Muscat u Glenn Benningfield surrealment iżżufjettaw bil-pjan ta' trasport tal-massa li mistenni jitħabbar mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg fil-jiem li ġejjin, staqsejna x'qiegħed jipproponi li jagħti fil-5 snin li ġejjin jekk jitla' fil-gvern il-Partit Laburista. Iżda s'issa għadna bla costings fil-manifest u bla tweġibiet. Hemm il-costings li huma ċari li ġew ippubblikati kemm ser tismanka l-Mass Transit System u għadhom mhux aċċettati mill-Ministru Klaj Karwana, 2.8 billion imma mbagħad l-Onorevoli Robert Tabela qalilna li se fuq 400 million illi m'hemmx fuq il-manifest. U bqajna biss b'attakki partiġani. Aħna dawn it-tip ta' gimmicks maħniex ħanamluhom il-costings ġew il-gimmicks saru 4 snin ilu taħt it-tinda u il-fontana ta' Tritoni. L-istudju tal-Arup ġie ippubblikat issa qed tgħidulna min-naħa tal-Partit Nazzjonalista li l-Arup ukoll hija xi ditta inkompetenti. Minnu 5 snin oħra x'ħan jieħdu. Jekk jitla l-Partit Laburista fil-Gvern 5 snin oħra x'ħan naraw b'rabta ma' trasport tal-massa. Diġà 4 snin studji, karti, dik mhux tajba, u mbagħad irġajtu b'xi ħaġa oħra x'ħan naraw 5 snin oħra. Intant, li Owen Bonnici staqsejni ukoll dwar l-inċident li seħħ fin-Naxxar fejn 13 familja ġew evakwati minn djarhom bis-sweet seat ta' kostruzzjoni familji illi kienu ilhom jilmentaw snin. Mistoqsi inkwetax illi għal darb'oħra numru ta' persuni kellhom jiġu mneħħija minn djarhom kawża ta' sit ta' kostruzzjoni, Bonnici baqa' ma weġibx. Ma titħassibx illi xorta għad hemm nies li qed jiġu evakwati minħabba l-kostruzzjoni. U għawċin. It-tieni domanda ma tinkwetakx. Dan huwa illegat ta' Gvern Laburista il-kredibilità ta' Robert Tabela u t-tim tiegħu familji evakwati kawża ta' sit ta' kostruzzjoni, żvilupp esaġerat, studji, wedit u gimmicks ta' qabel elezzjoni.